Ernest Camilleri, diżinjatur tal-kostumi għawċi, ġie nominat għall-Premju Emmy għax-xogħol straordinarju tiegħu fil-kostumi għas-serje Ripley fuq Netflix. Camilleri ħadem fuq kostumi abbinati ma' snin 60 biex xogħol tiegħu għandu ċans li jiġi rikonoxxut u premjat f'din is-serata prestiġjuża. Camilleri oriġinarjament mis-Sanna Tawdex kellu rwol ferm importanti, hekk kif mhux biss ikkrea lil Beatty l-ħwejjeġ għal dan is-serje iżda saħansitra kien jħossib il-loġistika flimkien ma' diżinjaturi ta' fama internazzjonali fosthom Maurizio Melenotti u Gianni Casalnuovo. Għal Camilleri l-produzzjoni ta' Ripley immexxija minn Stephen Zailan kienet sfida speċjali minħabba l-istampa kienet black and white. Dan irrikjeda li l-kostumi jkunu biss f'kuluri iswed, abjad u gris u kellhom ikunu distinti bit-testura. Il-passjoni ta' Camilleri għal kostumi bdiet minn età żgħira meta kien jgħin fil-ħolqien ta' kostumi għal kumpanija ta' sfin u teatru lokali. Ix-xogħol tiegħu jinkludi produzzjonijiet kbar bħal Game of Thrones, Ben-Hur u Captain Phillips, kif ukoll avvenimenti prestiġjużi bħall-Olimpjadi f'Londra u ċerimonji tal-Olimpjadi tax-xitwa fir-Russja u f'Rio de Janeiro. Minkejja li l-industrija tal-films tidher lussuża, Camilleri enfasizza l-ħidma jibsa u l-ħin twil li tinvolvi. Huwa qal li diġà kien kuntent bin-nominazzjoni bħala rikonoxximent tax-xogħol kollu li wettaq fl-aħħar snin u żied jgħid li jekk kellu jirbaħ dan il-premju jkun pass akbar għall-karriera tiegħu.